Għal sena oħra l-kor tal-Knisja ta' Swatar qed jipprepara biex ipaxxi lil daw kollha li se jattendu għal quddiesa ta' nofs il-lejl. Għalkemm il-festa tal-Milied mhix l-akbar festa tal-Knisja Kattolika, tiġi ċċelebrata wkoll pompa kbira, speċjalment lejlet il-Milied. One News kellem ma' Franceska Zammit, id-direttriċi tal-kor, dwar kemm jieħdu ħin il-preparamenti għal kant ta' għanijiet tal-Milied bil-Malti waqt din iċ-ċelebrazzjoni. Aħna niltaqgħu kull nhar ta' Sibt biex nagħmlu rehearsal ġewwa l-parroċċa ta' Swatar, ilna għal dawn l-aħħar xhur issa nippreparaw għal quddiesa tal-Milied ta' nofs il-lejl. Apparti minn hekk, apparti li jkollna ħafna rehearsals biex nippreparaw għal diversi quddiesiet, tajjeb li ngħid li inħobbu nagħmlu attivitajiet ukoll it-tfal biex fl-istess ħin isiru jafu aktar lil xulxin u jitalmu diversi valuri li jistgħu japplikaw għal ħajja tagħhom ta' kuljum. Il-kor huwa magħmul minn diversi żgħażagħ u tfal, kif ukoll taħlita ta' mużiċisti li jdoqqu strumenti differenti. Fabio Zammit u Michela Spiteri, żewġ kantanti mal-kor, qalu li permezz dan kollu qed ikomplu jkabbru t-talent tagħhom fil-mużika. Minn dejjem xtaqt li inkanta u t-teacher tal-pjano tiegħi qalt li għandi vera leħen tajjeb u iddeċidejt li niġi il-kor tal-parroċċa. Kont nara minkantaw u tipo bil-mod il-mod nitħajjar, mbagħad mort inkellem il-fader u qalli x'inhu wara li tagħmel il-proċent tista' tidħol. Il-kappillan ta' Swatar Robert Grek qal li bil-kor iż-żgħażagħ qed isostnu l-ispirtu modern u żagħżugħ ta' din il-Knisja. Aħna għandna grazzja kbira li għandna kor ta' tfal. Tfal u żgħażagħ għax issa din jikbru wkoll. Huwa mod ukoll naħseb jiena ta' kif anke iż-żgħażagħ jitbedu minn ċertu perikoli li llum toffri l-ħajja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.